Kif il-maħt l-art fuq dawn l-ilmijiet Għaddew ix-xhur u għaddew il-jiem Żamm dawn l-ibħra fost dal-ħafna nies Fuq baħar blu vjaġġ bla qies Ħassejt li ruħi tħallini ftit Spiċċajt dinja oħra fih tabib Minnar familti fost ħafna xkiel ħajat tal-għajnuna Umani flimkien Umani flimkien Umani flimkien Umani flimkien Umani flimkien Umani flimkien Jekk tajt li ftit kont tagħmel int Kont tagħmel bħal sijiet nannit Betar twelid ma kellix biex Spiċċaw fartuħra ħabtu l-bib Dawn ġew mifhuma għax huma nies Mhux ġew maqfula bħal xi qattil Ġejt hawn biex nitla' minn ħafna nkwiet ħajat tal-għajnuna Umani flimkien